Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tat-tama li fil-verb tiegħu magħmul bniedem jimlina b'kulena u slim fil-fidi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ikun magħkom ilkoll. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Imbierek il-mulej it-tama tagħna. Fih jinsab il-għena ta' qalbna, fl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Imbierek il-mulej it-tama tagħna. L-aħwa eżis, il-misteru tal-inkarnazzjoni tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu imħares fil-komunjoni ta' mħabba tal-familja mqaddsa ta' Nażaret jimlina blena u f'tama żgura faqda sħiħa mal-Knisja kollha imxerda mad-dinja fil-waqt li niċċelebraw l-imħabba tal-Missier li ntweritilna meta ibnu sar bniedem bħalna u fin-sinjal tas-salib ankra ta' salvazzjoni niftħu b'solennità kbira is-sena tal-ġublew għall-Knisja tagħna Malta. Dan ir-ritu għall-bidu ta' esperjenza għanja ta' grazzja u ta' ħniena kif qalilna l-Papa festa kbira ta' ħniena. Dejjem lesti biex inwieġbu lil kull min jistaqsina dwar ir-raġuni tat-tama li tinsab fina. L-aktar dan iż-żmien ta' gwerer u riżordni. Kristu is-sliem u t-tama tagħna jissieħeb magħna f'dan il-vjaġġ. Din is-sena ta' grazzja u ta' faraġġ. L-Ispirtu Santu li llum jibda fina u magħna din il-ħidma iwassala sa tmiem meta sseħħa l-kollox fil-jum ta' Kristu Ġesu. Missier tama li ma tqarraqx, bidu u tmiem ta' kollox. Birek il-bidu ta' dan il-pellegrinaġġ li se nimxu wara s-salib glorjuż ta' ibnek b'dan iż-żmien ta' grazzja. Dew il-ġrieħi tal-qlub maqsuma, ħoll il-ktajjen li żommuna l-sira ta' dnub u ħabsin tal-mibeda. Wagħti lill-poplu tiegħek il-ferħ tal-Ispirtu biex il-koll nimxu b'tama mġedda lejn ix-xewqa ta' qalbna, ibnek u Sidna Ġesu Kristu li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
kända pisha. Evangelium adestio flisem tal-missir u tal-ben u tal-Spiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evangelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwat. Emnu f'Alla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Li ma kienx hekk kont ngħidilkom. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur nħejjilkom post, nerġa' niġi biex noħodkom miegħi, biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għall post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu: Mulej, aħna ma nafux fejn insejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: Jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi, diġà rajtuh. Il-kelma tal-mulej. Barra li niksbu it-tama fil-grazzja ta' Alla, aħna msejħin niskopruha mill-ġdid, anke fis-sinjali ta' żminijiet li l-mulej joffrilna. Kif jistqar il-Konċilju Vatikan it-Tieni, huwa d-dmir tal-Knisja li l-ħin kollu teżamina s-sinjali ta' żminijiet u tinterpretom fid-dawl tal-Evanġelju. U hekk, b'mod adatt għal kull ġenerazzjoni, tkun tista' twieġeb għal dak li l-bniedem dejjem jistaqsi dwar is-sens tal-ħajja ta' issa u tal-ħajja li għad trid tiġi. U kif dawn għandhom x'jaqsmu ma' xulxin. Għalhekk jeħtieġ inkunu għajnejna miftuħa għal ħafna tajjeb preżenti fid-dinja biex ma naqgħux fit-tentazzjoni li naħsbu li aħna mirbuħin mill-ħażen u mill-vjolenza. Imma s-sinjali ta' żminijiet li fihom hemm ix-xenqat tal-bniedem li jeħtieġ il-preżenza salvifika ta' Alla iridu jiġu mibdula f'sinjali ta' tama. L-aħwa eżis, nimxu f'isem Kristu, it-triq li twassalna għand il-missier, il-verità li teħlisna, il-ħajja li tirbaħ il-mewt.
Ascende Deus in jubilo, et Dominus in voce tuba. Reddite Deo nostro, psallite, psallite Regi nostro, psallite. Quoniam rex omnis terra Deus, psallite sapienter, regnabit Deus super gentes, Deus sedet super sedem sanctam suum. Principes popolorum congregati sunt, cum Deo Abraham, quoniam di fortes terrae vehementer elevati sunt. Flimkien. Adisa Maria o Malla, Vitro Maria, San Michel, Vitro Maria, San Gabriel, Vitro Maria, San Rafael, Vitro Maria, Angeli Adisa Tahalla, Vitolbu Alia, San Juan Battista, Vitro Maria, San Giuseppe, Vitro Maria, Sant'Anna o San Joaquin, Vitolbu Alia, Addisin patriarchi o profeti,
Sant'Andrea, San Giacomo, San Juan, San Thomas, San Giacomo, San Bartolomeo, San Matteo, San Shimon, San Giuda, San Mattia, San Barnaba, San Loa, San Mark, Addisin Apostoli u Evangelisti, Santa Maria Maddalena, Santa Marta, Santa Maria ta Betania, San Lazzaro, Addisin discepoli tal-Molei, San Stefano, San Laurenz, San Vincenz, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Sebastian, San George, Santa Maria Goretti, San Massimiliano Maria Colbe, San Pedro Calunziot, San José Sánchez del Rio, Addisin Martrita Cristo, Santa Perpetua o Santa Felicità, Santa Agnese, Santa Agata, Santa Lucia, Santa Cecilia, Santa Margherita, Sant'Ursola, Santa Catarina, Santa Venera, Santa Elena, Santa Gemma Galgani, Addisin Saumiet Romolo Vergini, San Clement, San Silvestro, San
Virgor, San Pio Hamsa, San Pio Ashra, San Juan 23, San Paolo 6, San Giovanni Paolo Tini, Għaddisin papit mexxejja tal-Knisja, Sant Ambroġ, Santu Estin, San Gelormo, San Martin, San Nicola, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Publio, San Carlo Borromeo, San Alfonso Maria de Liguori, San John Henry Newman, San Oscar Romero, Għaddisin isfietu konfessuri, San Anton Abbati, San Cirillo, San Metodio, San Shmun Stock, San Benedetto, Santa Scolastica, San Leonardo, San Bernard, San Francisco, San Domingo, Santa Chiara, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Sant'Ignazio da Loyola, San Juan Tassari, San Francisco Saverio, Santa Giovanna Antida, San Vincenzo de Paul, Sant'Emilia de Villar, Sant'Angela Medici, San Gaetano, Santa Maddalena Sofia Barat, San Juan Bosco, Santa Domenica Maria Mazzarello, Santa Teresa dal Bambin Gesù,
Santa Petralcina, Santa Teresa ta' Calcutta, Addisin fundaturi u religjużi, San Filip ta' Ġira, San Juan Maria Vianney, San Ludovico Pavoni, San Alfonso Maria Fusco, San Gabriel Brochero, San Ludovic min Casoria, San George Prega, Addisin presbiteri u leviti, San Gilian, San Nunzio Sulprizio, San Francisco Santa Giacinta Marto, San Giuseppe Moscati, Santa Laura Vicuna, Santa Caterina Tecaquita, San Luis su Santa Maria Selguerin, Addisin laici discepli ta' Cristu, Addisin kolla ta' Allah, Beatu Lazio Falzon, Beata Deodata Pisani, Beatu Carlo Acutis, Urinina Mana, Min Koldeni, Min Koldnub, Mil Mewta Dejjem, L-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bil-miġja tal-Ispiritu Santu, Mexxi l-Knisja tiegħek u ħaresha, Żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Atina spiritu ta' mħabba lejn ħutna,
paċi u ftehim tassew lill-popli kollha. Għati s-saħħa lill-morda. Ma min qiegħed fl-agonija. U riħnina ma' kull min mċarrab. Għawwina u ħarisna fis-servizzi mqaddes tiegħek. Ġesu iben tal-ħaj. Kristus maħana. Kristu l-qattal b'tagħna. Zero.
is-salib hawnhekk fuq l-art. Il-mikrofon hawnhekk. Ija, niżilu li naqra biss. Il-fatt aħjar ikun xi ħadd nos, aħjar il-ktieb ikun din naħa. Come, okay, Sean. The line here. Iskant. Insomma. Ħalli. Niprofa nara li mlaħjar xajn l-għajnejn. Dan il-tajb saret zejra li hemm nigradwaw mons. O salib ta' matana, fik il-ħlewa tat-tama id-dit, fik l-imħabba u l-ħnina inaqdu, fik il-fidwa mal-mewt intwerit. Amen.
Gloria in excelsis Deo.
U Alla inti tajtna eżempji mill-isbaħ fil-familja mqazza. Għamel ninsiru nixbħuha fil-virtujiet tal-ħajja tad-dar u fir-rabta tagħha ta' mħabba. Ħaniġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna tqalet u meta wasal żmienha wildet iben u semmitu Samwel għax kif qalet hi tlabtu lil mulej. Elkana bil-familja kollha tala joffri s-sagrifiċċju ta' kull sena lil mulej u jtemm il-wegħda tiegħu. Imma Anna ma teletx għaliex qalet lil żewġha meta nkun ftamt it-tifel imbagħad nieħdu biex jidher quddiem il-mulej u jibqa' hemm għal dejjem. U meta fatmitu Anna telet il-bina magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, efa tqiq u żaq imbit u marret bit-tfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu lit-tifel quddiem Eli u qaltlu: Nitolbok, Sidi, daqskemm int ħajt, Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lil mulej. Għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej laqat talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien se nagħtih lil mulej il-liem kollu ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej u jqimu lil mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. tal-eżerċti smat qalbi, għati widen Alla ta' Ġakob, ħaresu Alla lejn it-tarka tagħna, ħares
ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu ulied Alla. U hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna ulied Alla. Imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla u kull ma nitolbu naqilgħuh minn għandu għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissina hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina bl-Ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ta' kull sena, il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena, telaw ukoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet, qabdu it-triq lura. Imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu l-ġenituri tiegħu. U ma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fi triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fitxew fost rabatom u n-nies li kienu jafuhom, ma sabuħx u għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema, jismagħhom u jistaqsihom. U kull min sema u baqa' mistaġeb
bid-den u t-tweġibiet tiegħu. Kif rawh instamtu u ommu qaltlu, ibni, dan għaliex għamiltilna hekk. Ara, missierek u jiena konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U hu qalilhom, u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom. U ommu kienet toss f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. U hekk Ġesu baqa' jikber fil-erf, fis-snin u fil-grazzja, quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Eżis, araw bliema għoża ħabna il-missier. Araw bliema għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025, ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem persuna f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin lejh. Il-Papa Franġisku lilna l-isfijiet ta' Malta u Għawdex inħoss li tagħna konsenja speċjali, messaġġ speċjali. Meta fi 17 ta' Mejju li għadda ltqajna miegħu u staqsejnieh x'kienet ix-xewqa ta' qalbu għal dan il-ġublew, uża dan il-kliem bit-Taljan. Una grande festa di misericordia. Festa kbira ta' ħniena. Araw bliema għoża ħabna l-missier, l-ewwel esperjenza tal-ħniena l-aħwa huwa mhux li tinfena bil-ħsieb tad-dnub tiegħek u ta' ħadd ieħor, imma li taraf kemm iħobbok Alla. Li għażlek bħala bintu, bħala ibnu, li bat lill-ibnu fid-dinja biex aħna nsiru uliedu u nkunu uliedu tassew
u waħwa bejnietna biex ikun jista' jgħallimna l-Mulej Ġesu nitolbu hekk missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek. U li rxoxt li l-Madalena jgħidilha jinsejjer ant missieri u missierkom Alla tiegħi u Alla tagħkom. Il-Papa xtaq li fid-djoċeżijiet kollha tad-dinja llum jibda l-ġublew anki għall komunità lokali, anki għall knejjes lokali. Inawguraħ f'Ruma lejliet il-Milied kif tafu, u llum qegħdin nibdew bħala komunità ta' fidi dan il-ġublew. Mument ta' grazzja, stedina għal ħniena u l-aħwa. Ġesu meta ried jagħtina l-ħniena u jurina l-ħniena waqqaf sagrament. L-ewwel sagrament importanti huwa l-Magħmudija li jaħfer id-dnubiet kollha. Imma wara l-Magħmudija hemm is-sagrament tal-qrar. Min irid jiċċelebra l-ġublew ma' din is-sena f'din is-sena. Jibda ritmu ta' qrar regolari, m'hemmx għalfejn kuljum, għax inkella s-saċerdot kif jarak joqata. Regolarment, skont il-bżonn, skont l-emerġenza wkoll. Nidħlu fl-ispirtu ta' dan is-sagrament li huwa sagrament ta' verità imma sagrament ta' ħniena, mhux kamra tat tortura. Papa jgħid, isma' il-qrar mhux tortura ta' il-qrar huwa festa ta' ħniena imma ta' verità. Tgħiduli imma f'dal ġublew hemm xi grazzja speċjali iva. Il-Papa jispjega jilna. Meta niċċelebraw il-ġublew bħal met nagħmlu llum, il-Knisja fil-misteru tax-xirka tal-qaddisin tagħti wkoll li neħilsu mit-tpattija kollha ta' dnubietna. Id-dnubiet tagħna jinħafru bil-qrar. It-tpattija tagħhom tinħafer ukoll bil-grazzja tal-ġublew, dak li jgħidulu l-indulġenza plenarja. Meta l-mulej inatfek sew minn ġewwa u anke permezz tiegħek jieħu ħsieb lill-maħbubin tiegħek li telqu qabilna. Din hija l-grazzja kbira ta' din il-ħniena li qed toffri l-Knisja. Li għal darba darbtejn kuljum jiena nista' ukoll neħles lil ħuti mejtin mit-tpattija kollha ta' dnubietom. Darbtejn kuljum. U tgħidu li x'għandi nagħmel? Iżżur il-katedral, tajt il-missierna, il-kredu, u talba lil Madonna. Jiena nissuġġerixxi s-Salve Reġina. Min ma jafix is-Salve Reġina jfittixni wara, nitalmuha flimkien. Talba lil Madonna, għax il-Papa qas jgħid tista' tkun slima u qaddisa wara kollox, imma għaliex qed nissuġġerilkom is-Salve Reġina, għax slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa tama tagħna. Għalejna peress li hemm dik il-frażi sabiħa li l-Madonna ngħidula tama tagħna f'din is-sena bħal pellegrini tat-tama. Ta' min nitolbuha ħafna it-talba ta' slima lik Sultana. U barra minn hekk din li żied parti diffiċli l-aħwa ta' għax tgħidli irħisa di niġi ngħid missierna kredu u Salve Reġina li tgħidlek sur isqof. Uħlisna, mela, irridu nagħmlu sforz biex ninfatmu mill-ħażen li hemm fina, mill-fil-ftit u minn inqas ftit biex ma ngħidx il-ħafna. Il-Papa
qed jgħidilna isma' l-ġunzenza plenarja tista' tieħodha wkoll anke mid-dar tiegħek jekk inti marit, jekk inti l-ħabs, jekk inti f'residenza tal-anzjani, jekk inti qed tieħu ħsieb xi ħadd u ma tistax tiċċaqla minn fejn inti. Tingħaqad magħna mal-isqof pereżempju meta jqaddes, intom tafu li jiena kull nhar ta' Ħadd inqaddes u l-ħaġa tkun trasmessa biex nilħaq kemm jista' jkun nies li ma jistgħux jiġu l-Knisja. U tingħaqdu miegħi u jkollkom l-indulġenza plenarja wkoll. Imma l-Papa tissuġġerilna wkoll l-aħwa l-opri tal-ħniena. Għax jiena nilqa l-ħniena ta' Alla, imma rrid nuri l-ħniena tiegħi maħuti. U l-opri tal-ħniena huma dawk li jmissu l-ġisem. Itma lil minu bil-ġuħ. Niftakru fis-soup kitchens tagħna, fil-ċina ta' Marta. Isqi lil minu bil-għaġġ. Libbes lill-arwien. Ilqa lil barranin. Żur lil morda. Żur il-priġunieri. Itfel il-mejtin. Dawn huma l-opri tal-ħniena materjali li jmissu l-ġisem. Imma hemm ukoll l-opri tal-ħniena li jmissu r-ruħ spiritwali. Għati parir lil ħosbenin. Bniedem inkwetat, farġu u x'iżidlu l-inkwiet. Għallem lil min ma jafx. Dak li jkun iftaħlu għajnejh. Widdeb lil midimbin. Kultant nippreferu s-silenzju ħalli ngħixu ħajja komda, ibda minn innifsi. Farraġ lill-imniktin. Aħfer il-ħtijiet. Forsi din naqra diffiċli l-aħwa ta'. Tista' tieħu l-indulġenza plenarja jekk inti xi ħadd li rrabjat għalih taħfirlu. Altru missierna u slima u qaddisa l-aħwa ta'. Dina iżjed għolja u prezz hawnhekk qed jola l-prezz sur Papa. Stabar bin idejqek din ukoll il-paċenzja. Kieku nifhmuha di l-aħwa li meta nieħdu anke fit-traffiku nieħdu naqra paċenzja b'xulxin minflok insallu. Tgħid tara llum soqtu ħadd indulġenza plenarja. Itlob lill-Alla għal ħajjin u l-mejtin. Imma mbagħad il-Papa jinsisti wkoll għażjajjar ta' minu fil-bżonn jew f'diffikultà, morda, priġunieri, anzjani weħidhom, persuni b'diżabilità. Fl-ewwel tas-sena pereżempju nagħmlu l-maratona tad-dar tal-Providenza. Ejjew żuruha din id-dar. Iltaqgħu mar-residenti. Dan il-kuntatt iġib ukoll fuqna ħniena kbira. Imma fuq kollox ukoll il-Papa qed jinsisti li nitlu fi spiritu ta' sabar u anke ta' kontroll ta' nfusna. Minnhom jgħid, isma' aħna nhar ġimgħa mhux biss tajjeb issum mill-laħam, imma mhux aħjar il-Papa jgħid issum mill-internet. Min jista' jifhimni ħajjifhem. Min konsum żejjed u jgħid ukoll nagħtu somma proporzjonata ta' flus lil foqra. Għandna diversi inizjattivi, jiena mbierek il-poplu tagħna kemm hu ġeneruż. Il-maratoni li jsiru huma xhieda kemm il-poplu tagħna huwa ġeneruż. Hu pereżempju l-istrina hija festa li tagħmlilna onur. U l-Papa qed jgħidilna dak ukoll opra ta' ħniena li tiġbed fuqek il-ħniena ta' Alla. Imma wkoll xogħlijiet ta' natura reliġjuża u soċjali. Issa ħanikwota l-Papa. Speċjalment qed jgħid inizjattivi favur id-difiża u l-protezzjoni tal-ħajja.
fil-fażijiet kollha tagħha u tal-kwalità tal-ħajja nnifisha, ta' tfal abbandonati għandna l-Fundazzjoni Sebħ, ta' żgħażagħ f'diffikultà għandna l-Caritas, ta' anzjani fil-bżonn jew weħidhom, ta' migranti minn diversi pajjiżi. Ejjew noħolmu kif nistgħu nurru imħabba konkreta ma' kulħadd biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija imma ta' faraġ għall proxmu u tassew din is-sena tkun għall poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-aħweżies fil-bidu tal-pellegrinaġġ tagħna f'din is-sena mqazza tal-ġublew tat-tama irresqu quddiem il-mulej dawn it-talbiet tagħna sabiex jgħinna ninfetħu dejjem aktar għall grazzja u l-ħniena tiegħu. Nitolbu għall-Knisja. Nitolbu għall-Knisja kollha mifruxa mad-dinja biex matul din is-sena ta' tama għall-bnedmin kollha fidi sħiħa u bimħabba tkun sinjal li jinħass ta' ħniena u modrija. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej isma' talb tagħna. Għall-Knisja f'Malta nitolbu għall-ġemgħa ta' dawk kollha li jemmnu miġbura madwar l-Arċisqof biex bil-qawwa kollha iħeġġu lill-familji nsara Maltin biex jikomplu jgħannu lill-Knisja Maltija vokazzjonijiet qaddisa għas-saċerdozju, għall-ħajja reliġjuża u għaż-żwieġ nisrani. Nitolbu. Mulej isma' talb tagħna. Għall-miżżewġin ġodda u għall-rajjes li tiħajju ruħhom għas-sagrament ta' żwieġ. Nitolbu għalihom biex ikollhom nerv u d-den ħalli f'dan iż-żmien partikolari u importanti jsejsu ħajjithom fuq il-valuri nsara u fuq dak li verament hu ta' fejda għalihom. Nitolbu. Mulej isma' talb tagħna. Għal-familji li jinsabu f'sitwazzjonijiet ta' gwerer u faqar. Nitolbu fuqhom il-provvidenza kbira tal-mulej biex jipprovdilhom l-għajnuna meħtieġa ħalli dawn is-sitwazzjonijiet
jifqu mill-aktar fis u nqanqal fina l-koll qab kbira biex nagħmlu li nistgħu ħalli nkunu ta' għajnuna f'kull ħtieġa. Nitolbu. Mulej isma' talb tagħna. Għal-familji li għaddejjin mill-mart. Nitolbu lill-Alla biex ikun magħhom fil-bżonnijiet differenti tagħhom u jibatilhom persuni mimlija mħabba biex isebbħuhom f'dan il-vjaġġ diffiċli tagħhom. Nitolbu. Mulej isma' talb tagħna. Nitolbu għal-familji li huma ta' eżempju għall-oħrajn. Nitolbu il-barka tal-mulej u l-għajnuna tiegħu fuqhom biex imqanqlin minn tant stejjer sbieħ ta' mħabba vera u dejjiema tal-familji Maltin, familji oħra jitħeġġu fuq l-eżempju tagħhom u ma jaqtawx qalbhom quddiem it-tfixkil tal-prova. Nitolbu. Mulej isma' talb tagħna. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet flimkien mat-talbiet siekta fil-qlub tagħna u għajna nkomplu nikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mistier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju
tal-paċi tagħna miegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li għat-talb tal-Verġni Ommalla u ta' San Ġusepp twettaq il-familji tagħna fil-grazzja tiegħek u slim bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Biżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh. Rajnih fostna bħala bniedem. Fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni nissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu, irraġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex min rajħ ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien sa Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolni. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni. Mal-Isfijiet Savio u George li qegħdin jikkonċelebraw miegħi. Mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, li kull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi u xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Missier l-aktar ħanin inti tajjixna bis-sagramenti tas-sema. Għamel li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-familja mqazza biex wara t-taħbit ta' din id-dinja nissieħbu magħha fil-ġenna bi Kristu Sidna. Fil-kappella fuq il-lemin ta' dan il-katedrale hemm kurċifiss antik u devot San George Preka kienu kol devot lej għax jgħid li darba kien sejjereq kellu xi 10 snin fil-port il-kbir u salvaħ barklor li kien jismu Mikiel u waqt li kienet jiġri dil ħaġa missier Don George kien hawnhekk jitlob quddiem dak il-kurċifiss. U San George Preka kienu ħobb jgħid li hu salva bit-talb ta' missieru quddiem dan il-kurċifiss li hawn fil-katedral tal-Imdina. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-barka tal-ġublew tkun dejjem ma'kom. Xerdu il-ħniena ma' kulħadd. Kunu mberkin u grazzi tal-li ġejtu.